L-awtorità tal-ippjanar laqat l-applikazzjoni għal riġenerazzjoni tar-Rialto f'Bormla fi proġett massiġġ ta' 6 miljun euro. Dan l-investiment jinvolvi fih teatru ġdid li jkumplementa l-istorja tal-kumpless fil-qalba tal-Kottonera, restorant rooftop tal-ogħla kwalità u faċilitajiet oħrajn ta' divertiment. Ftit ta' xurilu l-Partit Laburista sar is-sit waħdini tal-istess proprjetà storika u simbolika faċċata tal-Baċir numru 1 wara li nxtrat il-Partit Isfel li sa ftit ilu kienet ta' komoda fera tal-HSBC. Ftit mumenti wara li ġiet approvata l-applikazzjoni b'vot b'saħħtu ta' 9 favur u 1 kontra, wanjusa reazzjoni tal-avukat Charlon Guder involut fil-proġett fejn tenna li kien hawn ħtiġa kbira ta' teatru u spazju kulturali ġdid f'pajjiżna, partikolarment f'din il-parti ta' Malta. U dan il-proġett u propju xhieda ta' hekk. Kif qegħdin naraw dan il-proġett u allura s-sodisfazzjon tagħna llum illi dan il-proġett ġie milquh b'approvazzjoni daqshekk b'saħħitha mill-Bord tal-Ippjanar huwa xhieda diretta huwa riżultat dirett tax-xewqa kbira tagħna li nqajmu mill-ġdid dan l-investiment kulturali f'din il-lokalità anke wkoll fir-Ranab sabiex għaliex le in-naħa t'isfel ta' Malta jkollha it-teatru illi jixirqilha. Lura fis-snin ir-Rialto li minn dejjem kien il-mekka tad-divertiment fl-inħawi kien inqeret mill-bombardamenti tal-għadu Ġermaniż fuq pajjiżna fit-tieni gwerra dinjija. Kien f'Mejju tal-1956 meta r-Rialto kien reġa' fetaħ il-bibien tiegħu għal ħafna avvenimenti ta' divertiment u wiri tal-films tal-mument. Dwar suġġerimenti li għaddew persuni minħabba l-attività li dan se joħloq, il-Peri Joseph Bondina assenjat fuq il-proġett spjega n-numru ta' proċeduri li se jiżguraw li residenti fil-madwar ma jkollhom l-ebda inkonvenjenzi. Provajna nimbidikaw kemm jista' jkun biex nikkontrollaw jekk ikun hemm xi ħossijiet. Posthom pereżempju illi nużaw ħġieġ li huwa sound absorption material, nużaw soqfa li huma wkoll hekk. Għaldaqstant naħseb li rnexxielna illi ħanaslu u żgur il-poplu ġenerali ta' Bormla u anke tal-Three Cities ħajkunu kontenti b'dal proġett illi sa jsir.